Il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jieħu deċiżjoni dwar jekk jiddixiplinax lil Edwin Vassallo wara nhar l-Erbgħa meta fil-Parlament jittieħed il-vot dwaru fis-stadju tat-tielet qari dwar il-liġi tal-ugwaljanza fiż-żwieġ. Għalkemm imkejjen fil-Partit Nazzjonalista qalu li Vassallo se jsib l-appoġġ ta' deputati oħra li għalkemm jaqblu miegħu ma sabux il-kuraġġ li fil-Parlament jivvutaw skont il-kuxjenza tagħhom. Fil-fatt, filwaqt li d-deputat wara ieħor tal-Partit Nazzjonalista tkellmu kontra din il-liġi fis-sessjoni plenarja tal-Parlament fil-vot ittieħdet deċiżjoni ta' konvenjenza politika u vvutaw favur. Kien biss Edwin Vassallo li ftit wara li Simon Busuttil qal li m'hemmx vot ħieles qam fil-Parlament u żamm sod ma' dak li tkellem dwaru u vvota kontra. Ma' Times of Malta kellim għal Partit Nazzjonalista konferma li d-deputat mar kontra l-wib tal-partit u din hi xi ħaġa li se tkun ikkunsidrata wara l-vot ta' nhar l-Erbgħa. Fl-istess ħin The Malta Independent irrapportat li issa Edwin Vassallo mistenni jivvota favur fi stadju tat-tielet qari għaliex skont sorsi mill-Partit Nazzjonalista għal Vassallo l-importanti li rreġistra l-oppożizzjoni tiegħu f'wieħed mill-voti li ttieħdu. Dan il-vot ħoloq dwejja akbar fil-Partit Nazzjonalista u saħansitra deputati tal-istess partit għamluha ċara li kienu jippreferu vot ħieles. Dan mhux biss fl-laqgħat imqanqla tal-grupp parlamentari, iżda wkoll fil-Parlament bi Claudio Grek ikun fost l-iktar li jagħmlu ċar dan il-ħsieb. Deputati oħra tkellmu b'mod distruttiv. David Aġus qal li l-liġi tneħħi Mother's Day, Clyde Puli qal li l-liġi komunista u Herman Schiavone ddikjara li tajt xtajt il-liġi għalih iż-żwieġ u biss bejn mara u raġel. Biex idajfu l-liġi rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista għamlu numru ta' emendi fi stadju ta' kumitat li iżda ma kinux aċċettati mill-Gvern.